Signori, nsalmi l-komna l-kom l-lejla tajba, għaddit ġimuħra zminitir u wasanna għal-edizzjoni numru 7 tal-program naturalment, 7 ġimat. Ta' program l-ewel wieħed ta' tip tiegħu fuq il-medja Maltija dwar l-ambjent naturali tal-gżejjer Maltin. Program ta' BirdLife Malta li permess tiegħu qed nippruvaw nurukom iż-żbuħija tan-natura, il-flora u l-fawna l-insibu f'pajjiżna biex tgawdu għandhom ukoll magħna. Però mhux qed niddiskutu biss il-flora u l-fawna l-insibu fil-kampanja, ta' kull ġimgħat ikollna temi diversi u llum se jkollna tema li se niddiskutu fl-ewwel parti u anke fit-tieni parti tal-programm li tolqotna b'xi mod ilkoll kemm aħna. Se nitkellmu dwar l-aċċessibilità għal ġonna u l-ispazji ħodor u urbani fl-iskejjel tagħna. Din hija parti li ser tolqot ovvjament l-istudenti, l-ġenituri li qegħdin jarawna, ħajkonna numru ta' edukaturi fl-istudio. Fit-tieni parti, b'rabta ma' dan ukoll, b'ċertu mod, se niddiskutu l-aċċessibilità mbagħad għall-kampanja hemm barra, l-aċċessibilità għall-ispazji pubbliċi u se jkollna panel differenti. Fl-ewwel parti nilqa' miegħi fl-istudio llum tliet mistiedna mhux bħas-soltu, soltu jkollna tnejn, kellna nkabru ftit l-istudio, però għandi tliet edukaturi illi magħhom se niddiskuti f'din in-nofsija li ġejja dan is-suġġett. Nilqa' lil Francesco De Bono li huwa uffiċjal edukattiv l-edukazzjoni e l-izvilup sostenibli fiħdan il-direttorat għal-programmi ta' tal-lim u l-assessjar fi direttorat tal-edukazzjoni il-Desire Falzon li għafil teacher ta' direttorat tal-edukazzjoni u ta' BirdLife Malta taħdem mana u kol fil-riservi naturali u l-Stephen Kakija u kol nil-għawi pjaċir mana u għad-direttur tal-missjoni edukativa ta' La Sal Malta. U magħhom se nitkellmu dwar din it-tema li kif għadtilkom tolqot il-kulħadd. Ħa nitkellmu dwar l-importanza li jkollna ġonna urbani, spazji miftuħa u ħodor fl-iskejjel tagħna. Tajjeb, dan huwa s-suġġett li llum xtaqt niddiskuti. U ħanibda minnek Desire, forsi għaliex anka inti on the ground hemmhekk taħdem ukoll mad-direttorat u ma' BirdLife Malta mal-istudenti fl-iskejjel. Kemm importanti, jiġifieri jgħin poġġu l-kulħadd f'perspettiva l-ewwel, kemm importanti li l-istudenti jkollhom din l-esperjenza li jitgħallmu fuq barra tajjeb u jkollhom spazji għal-żgħar fl-iskejjel tagħna ħodur. Importantissimu Nat. Ħanibda bil-missjoni tal-BirdLife li hija biex iżżid il-biodiversità u tipproteġi l-biodiversità eżistenti. Issa dik hija l-missjoni tagħna u l-edukazzjoni huwa mezz hija mezz kif naslu għaliha. Issa l-qofol tal-tir edukattiv tagħna huwa li nqarbu tfal lejn natura. Għaliex? Għaliex it-telfa tal-biodiversità, il-ħsara li qed issir minħabba l-adulti, minħabba n-nies. Għaliex? Għaliex fil-ħajja tal-lum il-biodiversità mhix priorità, m'hemmx il-valur għal avolja suppost konxi tal-affarijiet li għamlu ħsara, ma m'hemmx il-motivazzjoni biex tibda l-ħajtek ta' kuljum għax m'għandekx dak il-valur. Għaliex? Għax qed ngħixu b'mod iktar urban, urbanizzat, allura m'għandniex kuntatt man-natura. Allura xogħolna fl-edukazzjoni hija li nippruvaw noħolqu kemm jista' jkun opportunitajiet biex inqarbu tfal lejn natura, ħalli nbidlu l-valuri ta' tfal u mbagħad tal-adulti li se jħodu ħsieb id-dinja minn hawn. U allura intom bħala aħna bħala BirdLife Malta qegħdin nippruvaw nagħmlu minn kollox biex anke pereżempju meta tinbena skola ġdida almenu jkun hemm dak il-ftit spazju waħdar fejn tfal jistgħu jgawdu ftit in-natura. Ħa nitkellmu dwar dak aktar tard, però biex anke impoġġu kulħadd fil-perspettiva ta' dan il-qasam li forsi jidher daqsxejn diffiċli, però mhuwiex daqshekk għaliex huwa qrib tagħna lkoll kif kont qed nispjega fil-bidu, se ndur mill-ewwel fuq Francesco De Bono. U sena minnek il-mistoqsija illi permess taħħa nixtieqek tispjega f'ftit kliema ħafif li jifhmek kulħadd. X'inhi xi tfisser edukazzjoni għal żvilupp sostenibbli? Inti għandek ir-rwol uffiċjal edukattiv responsabbli minn dal-qasam. Mela ħa nibdew minn hemm dak kollu li kienet qed tgħid Desire diġà jibda jorbot tajjeb mal-kunċett ta' edukazzjoni għal żvilupp sostenibbli għaliex għax edukazzjoni għal żvilupp sostenibbli hija edukazzjoni ta' trasformazzjoni li ħatwassal għal bidla. Issa x'tip ta' bidla qed nitkellmu dwar hawnhekk. Bħala direttorat għal programmi ta' tal-lim u assessjar u anka flimkien b'kollaborazzjoni sieħa ma' stakeholders differenti bħal BirdLife Malta. Norganizzaw programmi ta' tal-lim u inizjattivi u esperjenzi kurrikulari għat-tfal u anka fil-kultura skolastika biex jgħinu li l-ċittadin jikseb għatt ta' prinċipju u għatt ta' valur li sa' jgħinu jitrasforma il-ħajja tiegħu mhu għatt ta' tradizzjonali għal waħda aktar sostenibli. Sostenibli ambientalment, sostenibli soċjalment u sostenibli wkoll ekonomikament. All right, ma nortux biss mal-aspett naturali tal-ambjent, ma anke mas-soċjetà u mal-ekonomija. Meta taqbad dawn it-tliet aspetti f'daqqa, awtomatikament se toħroġ l-istampa sieħa tas-Sustainable Development Goals tal-United Nations.
اللي عادة تكون القويدة مش تاكل بوليسي ميكر بس وتاكل مين إيات في الاسبيت administrativ تالبايس إما أنكا تانا التشتادين القويدة تانا التشتاديني اللي يريد نمباركاو فوق دان الفياج تا ترسفورماتسيون اللي ينزفلوب سوستينيبلي ويشين ريسبونسابلي وده اتي بروفاو تي تردوچوخ جي هنت كلمو لون فوق بلاستر منهم تالامبيانت سوا الناتورا الامبيانت ناتورالي اكتر من الامبيانت اتي بروفاو تي تردوچوخ في السكيل تالستات انت ريسبونسابل في السكيل تالستات بحالا بحالا وشيك وكيف اتي بروفاو تعملوخ ازات اسا ناتورالمنت كيف عادنا كمدنا اللي fascia minnom jew aspett minnom ta' dan il-programm edukattiv jinvolvi l-aspett naturali. Anka saħan sitra l-apprezzament u il-rikonoxximent u l-connection u l-komunikazzjoni mal-ekosistemi tagħna. Alright, ġbir l-ispazju ħodur li ħolqot in-natura mhux li ħolqot il-bniedem fir-roundabouts jew fil-central strips. Issa, bil-kollaborazzjoni li għandhom għall-BirdLife nippruvaw l-ewwel net. Nipromuovu un meċu programmi ta' talim pal-muma id-dinja wahda. Dinja wahda, nitkellmu fuqa, nitkellmu dwar ġonna dinja wahda. Hemm ukoll il-ġonna dinja wahda, u apparti minn hemm, qed ngħinu l-dawn l-entitajiet pal-muma l-BirdLife biex jistabbilixxu spazji ħodor alright fl-iskola fl-iskejjel tagħna. Għaliex għax importanti li l-istudenti ikollhom l-aċċessibilità. Aħna nafu li meta konna żgħar. Kien għall-faċilità li taqbad ir-rota titlaq ir-rota ħdejn il-bankina u tmur tlebbeġ ġol-kampanja. Konna noħolqu connection, konna niskopru x'hemm mhux m'hemmx, konna nitgħalmu nirrispettaw. Qed nitilfuq fortunatament. Illi qed naraw. Illum il-ġurnata ċ-ċirkostanzi forsi ma jippermettux it-tfal joħorġu waħedhom dak il-mod. Għal daqstant huwa aktar importanti li nistiednu lin-natura tiġi tagħmel id-dar tagħha ġewwa l-iskola tagħna. Tajjeb. Stephen, hawnhekk għandna l-istat, tajjeb l-iskejjel tal-istat. Inti ġej minn skejjel differenti, il-Lasall. Xek il-kulleġ della Sal, il-Stella Maris, qed tikkonkorru fuq dan il-livell ukoll ma' din it-tip ta' raġunament l-importanti l-importanza li t-tfal ikollhom il-konnessjoni ma' natura. Ekku, ekku, fil-fatt, l-iskejjel tagħna jipparteċipaw bisħieħ fil-programmi ta' dinja waħda tal-BirdLife u oħrajn, imma qed nippruvaw morru oltre minn hekk kif qal tajjeb ħafna Francesco, illum it-tfal tal-lum qed isibu dejjem iktar diffikultà li jgħixu fl-ambjent naturali u jesperjenzawha b'mod sħiħ. Għandna fortuna li fl-iskejjel tagħna għandna spazji naturali li nħossu li nistgħu nużawhom aħjar biex inżewġuhom mal-esperjenza edukattiva. Li ma tkunx add-on illi ssir darba kultant li t-tfal intuhom dik l-esperjenza, ma kemm jista' jkun parti mill-ħajja tagħhom ta' kuljum għax kun fl-iskola stess. Partikolarment f'Della Sal Birgu għandna areas naturali relativament kbar, ħanajdu hekk għal pajjiżna, illi qed jintużaw ma jista' jintużaw ħafna aħjar u għandna proġett fej flimkien bil-kollaborazzjoni mal-BirdLife ħan nippruvaw noħolqu dawn l-ispazji fejn again ikonna spazji fejn ikun hemm klassijiet illi t-tfal jistgħu jesperjenzaw l-ambjent naturali flimkien ma' esperjenza edukattiva. Għasab huwa proġett interessanti illi qed nippuxxjaw il quddiem u nittamaw li b'hekk nista' naħolqu esperjenza edukattiva l-istudenti tagħna li nħossu li llum hija iktar importanti minn qatt qabel. Mhux għax qabel ma kienx imma llum minħabba challenges li pajjiżna qed iffaċċja fuq dal-aspett, importanti li l-istudenti u t-tfal tal-lum jindunaw l-importanza u l-sbuħija tal-ambjent naturali għax inħossu wkoll li dik ukoll ħadd taffettwa mod pożittiv l-esperjenza edukattiva għaliex jekk inti titgħallem f'ambjent mhux biss ta' bini jew ta' konkos jew ta' sement, imma ambjent ħafna iktar imżowwa biżbuħija naturali. Ħad tkun ħaġa pożittiva. Jiġi biex niddiskutix numa l-benefiċċji li wieħed jitgħallem barra fin-natura mhux fil-klassi biss, imma ħanitkellmu dwar dak. Però qabel, iż-żewġ mistiedna li għandi għaw diġa semmew dinja waħda u jiena semmejt il-ġonna dinja waħda. Issa, aħna f'BirdLife Malta jiena responsabbli mill-komunikazzjoni qed nagħmlu ħafna biex li nies hemm barra nifhemuhom x'inhuma daw naf li qiegħda fl-iskejjel u qed iżdied in-numru ta' skejjel li qed jidħlu f'dal programm, però xorta hemm nies hemm barra li ma jafux jew qatt ma semgħu b'dinja waħda. Mela hija nibdew billi fil-qosor tgħidilna ftit x'inhi dinja waħda u x'inhuma l-ġonna dinja waħda. Sewwa. Mela, dinja waħda huwa l-programm ambjentali, tal-edukazzjoni ambjentali li għandha l-BirdLife fl-iskejjel. Din bdiet minn 1980s, konna nagħmlu kampanja biex neqirdu l-vizzju tal-qbit tal-Peter Ross fost it-tfal. Allura kull sena għal 10 snin konna nabdu t-tema tal-Peter Ross u nipprovdu l-għallima b'ammont ta' materjal, comprehensions, posters, audiovisuals.
U kull darba konna noħorġu sticker differenti kull sena. Dan l-sticker kien fuq il-pitros bil-messaġġ biex tħalli ħieles u mhux fil-gabjetta. U bekk indunajna wara 10 snin fil-fatt tant kellna suċċess bi ħdal program. Indunajna kemm hu effettiv li inti twassal messaġġ pożittiv fl-iskejjel. Għaliex iskejjel diġà għandek istituzzjoni lesta, struttura lesta. Bdejna nibnu relazzjoni ma' ħafna teachers, bdejna nibnu network ma' l-allima u nifmu wkoll x'materjali għandek bżonn biex ikollok suċċess biex l-allima jkun jistgħu jużaw fil-klassi aħna stess għandna tim ta' allima qed jagħmluha din. U ftit ftit bdejna ngħidu isma' din tista' tiftaħ l-ambjent mhux suġġett wieħed biss, l-ambjent hija niżġa ta' affarijiet ma' qudiem ma' xulxin. Allura għedna aħna niftħu tema. U ftit ftit żviluppajna il-programm sieħ Dinja Waħda. U fin 1994 fil-fatt beda uffiċjalment bħal jismu Dinja Waħda u da jikkonsisti fi ktieb illi nibatuh l-allima kollha tal-primarja u li fih materjali, videos, adattajna teknoloġija tal-lum u attivitajiet li t-teacher tista' tuża biex tqarrab it-tfal lejn natura. Dak huwa fil-qofol x'inhu il-programm. Issa parti minnu dan imbagħad ħadnieh livell oltre. Għaliex iktar mal-ħajja qed issir ġewwa u iktar ma nibnu, indunajna li l-materjali li konna nqasmu fil-bidu ta' dal programm m'għadux jottallum. Għaliex fejn qabel kont tgħid it-tfal oħorġu fil-pjazza u osservaw is-turnell pereżempju jidħol fis-sirda tal-pjazza, illum laqta' hemm dak is-siġar u laqas it-tfal ma joħorġu. Allura bdejna ngħidu l-aħjar mod biex tqarreb it-tfal lejn natura u tagħmel l-esperjenzi li ddiskriva Francesco fil-bidu huwa illi jġib in-natura fl-iskola. Mela Dinja Waħda ġonna Dinja Waħda huma postijiet fl-iskejjel. Qed naraw ir-ritratti tagħhom bħalissa. Iva fil-fatt dan huwa wieħed minnhom. U huma postijiet fl-iskejjel li qed ngħinu l-iskola tiżviluppa b'tali mod illi żitt il-biodiversità u fl-istess ħin għamilt appott hawnhekk qed naraw pereżempju passaġġi għandna field table u għandna natura madwarna. Dik qabel kienet għalqa sempliċement vojta. U issa llum it-tfal jagħmlu biology, jagħmlu break clubs, imorru jistriħu ma t'għandek xi tfal li għandhom xi behavioral problems. U il-komunità tal-iskola tigwadanja minn dawn l-esperjenzi u fl-istess ħin qed nagħlmu l-allema dan huwa servizz b'xejn minn naħa tagħna tal-BirdLife, qed nagħlmu l-allema kif jużaw daw il-postit u kif jagħmlu tagħlim permezz tan-natura. Qed nitkellmu fuq Malti, Ingliż, din hija xi ħaġa ġdida. Allura xi ħaġa li qed nissapportjaw bħalissa għandna xi 10 skejjel li għandhom daw it-tip ta' ġonna. Ħafna drabi ir-request tiġi minn naħa tal-iskola, kultant bħallu fil-Kas ta' Della Sal, inti tkun taf l-iskola għandha erja kbira u taf viċina l-iskola inti stess biex tgħid tisma'. Għandna din l-idea b'mod edukattiv da it-tfal se jgwadanjaw u sa niggwadanjaw għall-edukazzjoni ambjentali wkoll. Yes, ħankellmek iktar tard dwar skejjel ġodda issa li ħajftħu allura l-kollaborazzjoni biex tippruvaw iddaħlu daw meta l-iskola tkun fil-fażi tad-disinn. Imma ħa nerġa' ndur ftit fuq Francesco u minn dak li qalet Desiree diġà ħadna l-inkling qisu li t-tfal imorru aħjar jekk ikunu qed jitgħallmu qrib in-natura. Taqbel minn l-esperjenza tiegħek ukoll, jekk it-tfal ma jkunux qrib in-natura inqas allura jkunu disposti biex mhux biss jitgħallmu. Iġi jistaw jitalmu aħjar fuq barra, imma anke mbagħad biex jipproteġu l-ambjent meta jsiru adulti. Ara, l-ewwel ħaġa aħna dejjem ngħidu l-importanti tagħti kuntest lit-tagħlim li qed wassal lit-tfal li għandek jew l-istudenti li għandek fil-klassi. Tajjeb ikolna sitwazzjoni l-ewwel qed irridu nirringrazzjaw u nfaħru l-edukaturi kollha li għandna f'Malta x'jagħmlu xogħol bl-ġen. Alright? Iżda ġieli tinserta ċirkostanzi u sitwazzjonijiet fejn it-tagħlim mhux biex ikun rid l-għallim tagħma jsir b'mod daqsxejn astrat u maqtugħ mir-realtà. Tajjeb, b'tali mod u maniera li jkun stess l-istudent li jistaqsi ma' dan għalfejn qed nitgħallmu din xi ħaġa għal xi xejn nipprova nagħmilha x'inhu huwa l-iskop tagħha. Issa meta inti torbot it-tagħlim ma' tema differenti u esperjenzi differenti li se jwasslu għal jew li ħajorbtu tajjeb ma' programm ta' edukazzjoni għal żvilupp sostenibbli anke fosthom edukazzjoni ambjentali, inti jew l-aspett ambjentali inti għattin il-studenti joħolqu konnessjoni bejn dak li qed jitgħallmu u sitwazzjoni autentika, reali tad-dinja ta' kuljum. F'tal-każ aħna qed nitkellmu dwar l-aspett naturali. Hemmhekk it-tagħlim isir aktar prattiku, aktar autentiku u jsir aktar meaningful għall-istudent u jgħid all right, dan li qed nitgħallem japplika għal din is-sitwazzjoni. Issa,
Important li nibdew minn età bikrija. Kemm jista' jkun? All right? Għaliex? Għaliex inti u dan l-eżempju nistgħu nużaw f'diversi ċirkostanzi qatt huwa kmieni biżejjed biex titgħallem il-ħiliet tal-litteriżmu, anke ħiliet tan-numeriżmu tal-matematika nibdewhom minn snin bikrin. U għaldaqstant huwa importanti wkoll li dawn il-prinċipju l-valuri marbuta ma' edukazzjoni għal żvilupp sostenibbli nibdew nrawmuhom fit-tfal fl-istudenti tagħna minn età bikrija. Ħalli mhux jgħaddi żmien u jgħidu ara issa ħana fas il-pedala tal-brejk għax irid nittrasforma ħajti minn waħda tradizzjonali l waħda sostenibbli. Trawim il-bidu. It-trawim dawn il-prinċipju jkunu kisbuhom diġà mill-bidu jibqgħu jtellgħuhom magħhom. Stephen, il-Kulleġġ de la Sal jekk insir żball kien wieħed mill-iskejjel li għamilna ftehim magħhom bħala birlaj f'Malta biex ikollna ġnien dinja waħda u xek. Kif bdiet din l-idea? U għaliex aċċettajtu allura li tissieħbu ma' Bird Life Malta dal-proġett? Kif kont qed ngħid, Della Sal hemm spazji naturali sbieħ li potenzjal tagħhom huwa kbir ħafna biex daw il-prinċipji edukattivi niżviluppaw iktar. Mhux għax mhux qed isir, għax qed isir ħafna xogħol. Diġà ma jista' jsir iktar billi nużaw dawn l-ispazji mod li jagħmel ħafna sens għall-istudenti tagħna. U għalhekk ġietna din l-idea illi nużaw dawn l-ispazji naturali flimkien ma' spazji mibnija imma huma ftit mitluin u għandhom bżonn jiġu rinnovati, u hekk noħolqu kunċett fejn ikollna tip ta' klassijiet fejn studenti fil-livell differenti, kien minn primarja sa' sixth form, jistgħu jitarmu b'mod iktar b'ħiliet ta' dan is-seklu, b'mod li iktar fiċċuma stess, imma fl-istess ħin ikunu f'nofs ambjent naturali biex l-edukazzjoni issir ħinu ħaġa waħda ma' esperjenza ta' vera tal-ambjent naturali. Ma' sabdik hija dek huwa s-saħħa tagħha li dawn il-valuri qed insemmu jgħixuhom, mhux xi ħaġa jaqrawhom fuq ktieb biss, imma jippruvaw jgħixuhom fil-ħajja ta' kuljum fl-iskola. Forsi nżid kumment fuq il-fatt tal-iskejjel kif qed jinbnew. Naħseb fil-passat kien hemm ħafna aktar awareness u ħafna aktar ħanidu hekk erf fuq dan l-aspett minn minn bena l-iskejjel, nieħu l-eżempju tal-iskejjel tagħna, kemm Della Sal li huwa ambjent ftit iktar miftuħ fl-ambjent naturali, kif ukoll Stella Mar f'nofs ambjent urban fi gżira, fejn il-brothers meta bnew l-iskejjel ħasbu li jagħmlu biċċiet fl-iskejjel stess ambjent naturali. U naħseb dak kien xi ħaġa li sfortunatament tlifna matul is-snin. U tajjeb li nirriflettu li kien żball li tlifnih u naraw għalfejn kienu bnewhom dak il-mod u naħseb l-effett u l-impatt fuq it-tfal huwa importanti u pożittiv ħafna li kollhom dat tip ta' ambjent. Mhux biss għall-aspett ta' tagħlim ta' valuri ta' żvilupp sostenibbli, dak huwa importanti sma anki għall-mod kif jgħixu għalli kollhom esperjenza edukattiva iktar holistika, naħseb hija importanti. Waqt li qed naraw filmati proprju tagħhom daw iktar filmati ta' skejjel fejn qed nippruvaw nqarbu tfal in-natura. L-assemija Stephen, Dez, ħana ġen saqsija lilek. Meta jista' niġu biex nibnu skejjel ġodda? Ħansaqsi, ha, il-gvern pereżempju ħolom li għandu proġett ta' skola ġdida, jikkonsulta ma' Bird Life Malta jew forsi ma' NGOs oħrajn biex qabel fid-disin ġi f'dak l-istadju tal-ippjanar naħsbu għal dawn l-ispazji ħodori jew m'hemmx ti tip ta' konsultazzjoni. Kieku kellimtni ftit ilu kon ngħidlek assolutament le. Imma bis-saħħa ta' studji li għamilna s-sena l-oħra u li preżentajna policy recommendations bihom, il-qed naħdmu mad-direttorat biex jitlu policies meta jitfasslu skejl ġodda li nkunu involuti meta jsir il-brief ta' daw l-iskejl. U aħna ovvjament sa' ngħidu illi fil-spazji ta' barra, outdoor spaces, irid ikun hemm spazju ħodor. U meta qed nitkellmu fuq spazju ħodor, qed nitkellmu fuq xi ħaġa li mhux infassla lesta minn xi konsorzjum tal-landscape. Qed nitkellmu fuq xi ħaġa li s'intendi l-istruttura bażika hemm qiegħda u l-ħsieb ġenerali hemm qiegħed. Imma anke fil-każ tal-iskola ta' Della Sal u fil-ġona urbani l-oħra, trid tħalli ħafna xogħol li jrid isir mit-tfal stess. Għar-raġuni li law qed ikollok ownership u pride, però importantissimu fuq daw il-ħiliet li qed isemmi Francesco, illi tfal jitalmu illi huma stess għandhom il-poteri bidlu l-ambjent ta' madwarhom. Da jorbot mal-missjoni tagħna illi rridu nbidlu l-valuri u l-valuri tibdilhom bl-esperjenza attwali. Allura jekk jien tajthom ġnien lest, l-esperjenza sa tkun
ta' xaħatiħu responsabli, mux jena. Aħna għanna ħabta n-waħlu dejjem nispretendu l-affarijiet jew mill-gvern. Jew ta' qabel, jew mill-gvern, eċetera. Xaġa kulturali naħseb. Jidaw jeżistu studji, inti qed issemmi l-studji semmihom anke Stephen, jeżistu studji li juru bil-provi li t-tfal jitgħallmu iktar l-informazzjoni ta' teatru aħjar tagħhom jekk ikollhom connection with nature, mhux hekk? Iva, iva. U inti tagħmel PhD dwar dan, sawetni? Ukoll fil-bidu, yes, yes. Right, jiġifieri dawn tfal jistgħu jiġu mogħtija l-opportunità li jagħmlu evalwazzjoni ta' dak kollu li diġà hemm fl-iskola eżistenti tagħhom. Naraw ukoll x'qed jipproponu huma, x'żidiet qed jipproponu huma, u mbagħad ngħinuhom u niffaċilitaw anke permezz tal-programm tal-kultura skolastika niffaċilitaw jew ninkludi dak kollu li qed jgħidu huma fil-pjanijiet ħolistiċi tal-iżvilupp. Sew ngħid li qed tagħmel PhD dwar dak suġġett proprju inti u x'hekk? Iva, fil-qosor, xanna feature rridu naraw. Il-moviment li qed issemmi ilu 30-40 sena li nħadru l-iskejjel, imma qisu l-interess riċenti bħala riċerka, qisu dal-aħħar 5 snin żdiedet ħafna r-riċerka. Għax qed nafu kemm importanti niskopru għaliex it-tfal li qed iħarsu klassi li qed ħares li jissiġar qed imorru aħjar minn dawk li mhumiex. Allura llum għandna fatti għandna percentaġġi għandna li nistgħu nipprovdu dal-fatt. Mela, qed nitkellmu dwar l-iskejjel, ovvjament dawn il-ġurnata dinja waħda qegħdin fl-iskejjel u qed nippruvu nżidduhom, però naf li hemm ġnien dinja waħda far dalam. Ġnien dinja waħda u xek fl-esplora, ġifiri hemm dawn ukoll. Għandna feature sabiħ, u mbagħad niġu lura fl-istudio biex nikkonkludu għax diġà il-ħin qed jafas u jtir. Dwar il-ġnien dinja waħda li nħoloq flimkien ma' BirdLife Malta mid-dirigenti ta' Ardalam. Ħana rawk flimkien. Ejjen jisimni Ezra Nuk Dezira u ġej mill-iskola ta' Birżebbuġa Primarja. Jien jisimni Nawa Bartolo. Jien jisimni Alaja Borċu. Ġodja Kassan e Mibu Ħaġar. Hemm l-esperjenza tiegħi vera oġbitni hawnhekk min-natura vera hemm sabiħa u meta morna nagħmlu tal-pjanti hemm għamilna tagħna u mbagħad is-sejf li ġej ħajħdu lilna u jagħmlu hawnhekk għall-ambjent sabiħ li hawn. Badna żrinġ żgħir u vera ħadd it-tratt tiegħu. L-esperjenza tiegħi kienet sabiħa ħafna u tallimt ħafna affarijiet li ma kontx naf, pereżempju ħut li ma kontx naf jew kif niżra għax ma kontx naf ħafna fuqha. Morna wkoll Ardalam u tallimt ħafna fuq annimali ma kontx naf li kienu jeżistu. Jiena ħadd l-iktar pjaċi f'Ardalam għax kien post ħafna kwiet u kien hemm ħafna esperjenzi li ma kontx naf li jeżistu. Rajt żrinġ li nitlob biex nara ħafna u ħadd pjaċi wkoll mort flar. Jiena nirrekomanda biex tiżwaw biex taraw in-natura sabiħa li hawn. Dan hu ġnien dinja waħda fej Heritage Malta qed toffri lill-istudenti tal-Year 6 esperjenza edukattiva u divertenti lil hinn mill-ambjent tradizzjonali tal-klassi. Huwa ġnien edukattiv. Jiġifieri ħanużaw biex nagħlmu lit-tfal kemm dwar in-natura u l-ambjent, imma jistgħu wkoll jiġu għaw biex jitalmu dwar kwalunkwe suġġett ieħor li jridu teachers. Fikliem ieħor jista' jiġi teacher tal-Ingliż għandu fej joqgħod bil-qiegħda u jagħmel lezzjoni fuq letteratura pereżempju, jaqraw poeżija fuq in-natura. X'hemm miżbaħ milli taqra poeżija fuq in-natura fost bħal dan. Fi ġnien dinja waħda l-istudenti qed jingħataw l-opportunità li jħossuhom inwaħdin man-natura fil-waqt li jitalmu b'mod prattiku minn flok b'mod astratt. Iwa, ġnien dinja waħda bħal siti u mużewijiet oħra għandu jkun estensjoni tal-klassi. Heritage Malta llum ħadet ħsieb tippjana u toffri programmi edukattivi prattiċi ħafna fejn it-tfal jiġu fis-sit u jitalmu hands-on, jitalmu billi jaraw, billi jinnutaw, billi jmissu l-affarijiet, billi jesploraw, billi jistaqsu, billi jwieġbu u l-esperjenza edukattiva dik kif il-verità. Li toħroġ lil hinn mill-klassi biex inti tiġi on the ground fis-sit hawnhekk f'Ardalam u dak li tkun rajt dwaru tista' taraħ, tifmu ħafna iktar u fuq kollox tieħu pjaċir tagħmel l-affarijiet bidejk. Jiena nirrakkomanda lil kull skola f'Malta u f'Għawdex illi tieħu ħsieb
اللي التالي مش بس يصير تور كلاسي ديو امبورتانتي يصير في كلاسي اما التاليم يستا يصير تايب حفنا وكل برا من كلاسي ما تاينا قات ما سلابو لانتا دان البروغرام هو اللي نقبدو بحال ما نعملو في البروغرام يوهرا element اللي نسيبو في الكوريكولوم اللي داون يستودياو في الكلاسي ونعطوهم اكتر هيا في الفات اللوم اتفال عملو 5 اتفتايات فينات نتكلمو فوق الهيا تالبيانتي وفوق الابيتات إزدا فلوك راون فوق تيب جواو نيك ازامنعينا فاسكا راينا الشارت اكتيفيتيز نستو نعملو في البيانتي استودياينا وكل البيانتي اللي جواو نيك اللي هفنا منهم وما البيانتي ناتورالي اللي نسيبو في الامبيانت تالمديتران Din hija inizjattiva oħra minn Heritage Malta f'sens ilha twila fejn l-Aġenzija qed turi bi-provi. L-impenn tagħha mhux biss lejn l-edukazzjoni iżda wkoll lejn il-ħarsien tal-ambjent. Grazzi jemmek li l-Heritage Malta ta' dak il-servizz interessanti dwar il-ġnien dinja waħda ġewwa Ardalam. Naturalment dak kien servizz li ma minniħx illum imma kien tħejja meta kien inawgurat numru ta' snin ilu dak il-ġnien u allura illum wieħed imur jara hemmhekk anke bidliet li saru fil-post u anke kien hemm tibdil fid-diversi karigi fl-edukazzjoni rajtu hemmhekk pereżempju persuni li m'għadhomx jokkupaw dawk il-karigi, però kif għadilkom huwa servizz illi tħejja dakinhar. Ħammorru hawnhekk lura fl-istudio biex nagħlqu bil-mod il-mod għax il-ħin itir. Mistoqsija waħda likom it-tlieta u ftit sekondi biex tiġbuha dwar ovvjament it-triq il-qudiem. U mistoqsija ħiej waħda hija tkellimna dwar l-istudenti kemm igawdu u tfal kemm huwa ta' benefiċċju għalihom jitemmu f'natura. Imma minnaħa tal-għalliema qegħdin insibu l-kooperazzjoni mixtieqa sabiex ikomplu jsiru dawn il-bidliet u naf li tixtaq tissemmi wkoll l-konklużjonijiet stejbit li saru minn rapport li sar permezz ta' proġett li għamlet BirdLife Malta dan l-aħħar. Ħanibda minnek u Stephen u mbagħad tagħlaq inti dis. It-triq il-qudiem. Aħna jiena ngħid li diġa qed nagħmlu ħafna u qegħdin mixjin fi triq tajba, imma fatt li ħafna x'nafu. Tajjeb, jiġifieri aħna minnaħa tagħna bħala direttura tal-programmijiet li mhux sestjar ir-rwol tagħna f'dan każ huwa li nkomplu nħarġu l-għalliema, nkomplu nħarġu l-kapijiet tal-iskejjel, l-amministrazzjonijiet u saħansitra nkomplu nipprovduhom bir-riżorsi biex il-programmi eżistenti ikomplu jisaħħuhom u anke jippruvaw jesploraw toroq il-ġodda f'dawn l-aspetti ta' edukazzjoni għal żvilupp sostenibbli. Stephen. Le, jien l-esperienza tiegħi huwa l-għalliema, l-maġġoranza assoluta tal-għalliema u anki learning support educators u professionals oħra huma nies dedikatissimi u dat-tip ta' affarijiet diġà qed jagħmluhom. Fil-xogħol tagħna huwa li nagħtuhom support billi intuhom aċċess għal iktar spazji mod iktar aċċessibbli li jkun iktar irranġat mod iktar li se jużaw aħjar, imma minn l-esperjenza tiegħi diġà qed ifittxu dat-tip ta' opportunitajiet li jagħmlu lezzjonijiet ġon natura u daw spazju naturali li għandna diġà fl-iskejjel tagħna. Allura aħna l-għan tagħna huwa li nkomplu niżviluppaw fuq dan l-aspett nisimgħu lilhom ukoll nkomplu nagħtu esperjenza iktar ħolistika l-istudenti tagħna. Prosit. Des. Sa naqbel ma li qal Steve, illi l-għalliema huma disposti għal dat-tip ta' tagħlim. Mela għamilna proġett tal-Erasmus sentejn ilu illi parti minnu kien riċerka dwar is-sitwazzjoni lokali. Qed timjajna ma' l-Università, ma' l-Institute for Earth Systems u għamilna żewġ studji, wieħed minnhom kien fuq l-attitudnijiet tal-għalliema għal tagħlim barra mill-klassi. U ridna nskopru wkoll x'qed jużaw mill-grounds, pereżempju hemm x'natura u x'qed jużawha, kif qed jużawha, m'għalliema suġġetti qed jużaw u x'jaħsbu fuq dat-tip ta' tagħlim. U sibna illi l-għalliema kollha iħossu illi meta tgħallem barra mill-klassi u meta tuża n-natura, it-tfal se jmorru aħjar kemm bħala motivazzjoni, behavior u anke tagħlim tas-suġġetti stess. U sibna wkoll meta saqsejnihom x'ikun il-post ideali tiegħek fil-grounds biex tgħallem. U l-iktar ħaġa li ħarġet komuni fost ir-risposti kienet is-siġar. Hemm nuqqas tidher li għandna nuqqas kbir ta' siġar u fil-fatt inqataw ħafna siġar fl-iskejjel. Irdu nbidlu l-valuri lejn is-siġar għaliex anke lejn it-tagħlim jgħinu ħafna. Għamilna t-tieni studju li għamilna kien fuq il-MAPEP. Għamilna database, għandna database illum fuq il-primarji, il-mappep tal-primarji kollha, dak li hu mibni u dak li hu barra u minn l-ispazji barra xi hemm ħamrija. U sibna s-sitwazzjoni diżastruża illi 12 l-average ta' 12%
l-iskejl ta' għanna average ta' 12% ta' spazju ħodor, ta' ħamrija. Biss. Iġifieri, bħalma qalu Fabi, l-għalliema l-edukazzjoni, d-direttorat, qiegħed ħafna pożittiv fiha din. Irridu issa nikkoordinaw ħafna iktar mal-elementi illi actually jibnu jew jagħmlu retrofitting tal-iskejjel. Prosit. Interessanti ħafna, naħseb kieku kellna aktar ħin konna nkomplu niddiskutu għaliex huwa suġġett vast. Grazzi Francesco, grazzi Desiree, grazzi Stephen talli kontu miegħi. Ħammorru għal waqfa ta' riklami kif nagħmlu s-soltu qabel introduċu t-tieni parti tal-programm. Fit-tieni parti se nkomplu nitkellmu dwar l-aċċessibilità għall-ispazji ħodor, imma se niffukaw fuq l-aċċessibilità fil-kampanja. Għandna problemi biex naċċessaw ċertu partijiet mill-kampanja, se nitkellmu dwar l-aċċessibilità fil-ġonna u anke l-ispazji pubbliċi miegħi se jkolli l-Ingram Bondin mill-Assoċjazzjoni tar-Ramblers u mill-Street Vella. Min flimkien għal ambjent aħjar. Però wara r-riklami immorru mill-ewwel għall-feature bħal soltu u l-feature m'għandux x'aqsam xejn maż-żewġ suġġetti huwa feature li jiċċelebra il-mit sena tkellimna fil-bidu fl-ewwel wieħed mill-ewwel programmi il-mit sena ta' BirdLife International The BirdLife Malta tifforma parti minnha. Riklami, feature u niġi lura biex inkomplu niddiskutu. BirdLife Malta ilha għal dawn l-aħħar 60 sena taħdem biex ittejjeb l-ambjent naturali ta' pajjiżna. Programmi edukattivi. Imma niċjar ta' riservi naturali. Riabilitazzjoni ta' għasafar feruti. Xogħol ta' konservazzjoni. Issieħeb magħna llum u għandna nkomplu nħarsu in-natura. Seifert Systems is a German family-owned company with a global presence and a Maltese heart. With dozens of production processes already in-house, Seifert is investing like never before. Innovatively digital and CO2 neutral certified, we design, develop, build, sell and service hundreds of different Seifert patented products from Malta. Seifert has a history of long-serving employees who are expertly trained and deployed globally. Join the family-led company today. Join Seifert Systems. NeuroHelix, l-għażla naturali għas-saħħa kompleta tan-nervituri tiegħek. Ċempel issa lill-Binni TV Shop fuq 21-382-400. Sotis, prodotti għażbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis għal trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. Lest mil-ktib. Wasal għal-saq u ġdijt, titlifx l-opportunità. Silvia Bazar. Bello camminare in una valle verde. Nervo Helix, l'asla naturali a saħħa kompluta ta' nervituri tiegħek. Ċempelissa lill-Binni TV Shop fu 21-382-400. Iċċelebra l-festi tal-Imilietu l-ewwel tas-sena ġewwa l-Kurtile Restaurant.
atmosfera mill-isbaħ u weekend tal-ogħla kwalità. Il-reserva mejda tiegħek. Għal dawn il-festi qed innoffru bufet speċjali. Titilfux din l-opportunità u tingħaqdu magħna għal dawn il-festi ta' nżbieħ. Parking b'xejn għal kulħadd. Għal aktar tarif jew biex tirreserva ċempel issa. 21-490-534 jew 99-49-8903 jew żuru s-sit elettroniku il-kortile.com.mt. Il-kortile għal dawk il-momenti żbieħ. Sitting up.
reason that I can Nilqakom lura fl-studio għat-tieni parti tal-programm naturalment tal-lejla u hemmhekk għadkun kif rajtu video li tħejja biex jiċċelebra l-mitta anniversarju ta' BirdLife International, din l-ikbar partnership ta' konservazzjoni fid-dinja li tifforma parti minn allura wkoll BirdLife Malta. Din is-sena qed niċċelebra 60 anniversarju għaw Malta għalhekk dal-programm biex jiċċelebra dal-anniversarju u BirdLife International din is-sena qed tiċċelebra l-mitt sena tagħha, l-mitt sena mitwaqif tagħha. U tħejja dak il-video anke bil-kontribut ta' diversi partners madwar id-dinja fosthom ukoll Malta, BirdLife Malta. Lura hawnhekk fl-istudio għal diskussjoni li m'għandhax taqsam xejn ovvjament ma' dak il-video, però għandhax taqsam mal-ewwel parti. Fl-ewwel parti diskutejna l-aċċessibilità natura għall-istudenti tagħna tfal tagħna fl-iskejjel. U issa f'din it-tieni parti nilqa' fl-istudio miegħi lil Astrid Vella minn flimkien għall-ambjent aħjar u lil Ingram Bondin minn Ramblers Association of Malta, l-Assoċjazzjoni ta' Ramblers dawn li jorganizzaw il-mixjiet fil-kampanja biex niftehmu. Biex norbot ftit qabel nibdew mal-ewwel parti huwa sintomatiku ta' dak li qed jiġri fil-pajjiż. Tajjeb, fl-ewwel parti diskutejna kemm huwa importanti l-itfal jitgħallmu fin-natura u jkunu qrib tan-natura. U sintomatiku ta' propju il-kontra ta' dan milux kien hemm protesta f'Marsa Xlokk. Għaliex f'Marsa Xlokk fil-Kunsill, il-Kunsill Lokali iddeċida li jibni ċ-ċentru ċifiku tiegħu fil-grounds tal-iskola, fl-uniku spazju aħdar li hemm mhux biss fl-iskola ma' il-pulmun fil-lokalità. U għandna filmati tal-protesti li kienu saru, li se naraw waqt li nibdew niddiskutu, kienu l-NGOs fosthom BirdLife Malta bis-saħħa tagħhom illi fil-fatt dan il-proġett waqaf. Huwa sintomatiku ta' dak li qed jiġi fil-pajjiż, forsi tibda inti Ingram. Ġifieri dak li ġara f'Marsa Xlokk juri li aħna naħsbu bil-kontra, mhux biex inżidu n-natura u nagħmlu aktar aċċessibbli, imma bil-kontra. Jiena ma nistax nifhem kif il-gvern lokali, il-kunsilli tant ma jagħtux każ li r-residenti tagħhom li joħorġu bidejat bħal dawn. Ġifieri daw qed jimminaw l-interess tar-residenti tagħhom stess. Ġifieri jimma nifhimiex kif jittieħdu daw id-deċiżjonijiet personalment. Hawnhekk ara qed naraw l-iskola. Astrid, ġi inti ħad titkellem fil-waqt li Ingrim jista' jitkellem ftit fuq il-kampanja għaliex l-aċċessibilità tal-kampanja, inti ħad enfasizzajna li tista' titkellem dwar l-aċċessibilità fl-urban u din hija fl-urbanu. U fil-fatt għandna każ simili fej il-Transport Malta ried jieħu propju il-playground ta' tfal gżira, il-ġnien tal-gżira, propju il-playground ta' tfal rieħu fejn hemm il-bandli biex jibni uffiċċju u ħwienet u restaurant. U l-istess linja ta' dar-każ. Eżatt, issa għajd li jent il-gżira jekk hemmx bżonn ta' restaurants u jekk huwiex propju ir-rimi ta' Transport Malta li jibni r-restaurants. Fortunatament aħna irnexxilna nżommuhom bħal hawn, issa fet lilhom reġgħu applikaw biex jibnuh propju fej il-baħar. Issa fej il-baħar fej jimxu in-nies. Il-ftit spazju li hemm ta' sliema l-gżira u l-imsida issa jridu joħnu anki fej wieħed jista' jimxi fej il-baħar. Fej il-baħar u jara u jgawdi il-ftit dura li toffri li joffri il-ġnien ta' gżira. Hemmhekk qegħdin nopponu wkoll, imma da mhuwiex każ individwu. Faċċata hemm ukoll il-gżira ta' Manuel Island fej se jibnu proġett tal-ewwel kien 500 appartament, aħna rnexxilna nniżluhom ftit, imma għadna ngħidu dik hija gżira imħadra gżira fej kien hemm siġar li ilhom hemm mijiet ta' snin li diġà neħħuhom kollha fej barra minn Malta qegħdin jieħdu daw il-gżejjer, jieħduhom lura. Wieħed kien gżira waħda kienet ta' Berlusconi stess, Isola Bella ta' Urmina. U fil-86 il-gvern Taljan xtra lura. Aħna 15-il sena wara konna qegħdin nagħtu daw il-gżejjer mhux nixtruhom lura, nagħtuhom għall-iżvilupp li aħna narawha propju
erezija d-nub mejjet kontra l-interessi tal residenti. Meta għtejt aħna, inti għtejt referi għal-flimkien għal-mantaħjar, għal-soċieta ċivili, għal-laqdiet. Għaw saħħa ma fl-laqdiet. Għaw saħħa għedin naħdmu ħafna flimkien biex inqajmu dil-kuxenza. Il-kuxenza specialment li il-kampanja hija importantissima f'ħafna f'ħafna modi li aħna laqqas biss napprezzaw kemm importanti għas-saħħa tagħna. L-ewwel ħaġa, meta wieħed jimxi fil-kampanja jneħħi jtaffi ħafna mill-istress li jkollu. U aħna nafu llum il-ġurnata li l-istress hija l-agħar ħaġa għas-saħħa għax taffettwa kemm is-saħħa mentali kif ukoll fiżika. Allura, il-fatt li inti timxi regolarment fil-kampanja diġà qed tgħin fil-problemi tiegħek tas-saħħa mentali. Dik tbaxxi l-hypertension. Issa l-hypertension u l-pressjoni għolja ovvjament taffetwa attakki tal-qalb u strokes. Dawk huma importantissimi. Imma anki problemi inqas kritiċi, per eżempju l-infjammazzjoni li jista' jġib ħafna ħafna problemi tas-saħħa. Is-siġar għandhom ċertu compounds, hormonal compounds, li jitfgħu fl-arja li daw inaqqas l-infjammazzjoni. U anki l-istess fatt li s-siġar jaqbdu it-tniġis tal-arja, dik ukoll tgħin ħafna ħafna għall-azma. E bħalissa s-siġar huma l-uniku mezz li għandna biex l-impatti pożittivi. Imma meta tfal jilabu fej is-siġar, taħt is-siġar, huma jkollhom anki kapaċità ħafna ikbar biex jikkonċentraw, għax meta tkun fil-kampanja inti tirrilassa, it-tnaqqas taqta minn dik il-overstimulation li jkollna id-darbi television, il-laptops, il-mobiles. Allura it-tfal jirrilassaw u jkunu f'pożizzjoni li jassorbixxu it-talima ferm aħjar. Semmit il-kampanja minn l-ewwel tefatni fin-niċċa tagħkom, din hija niċċa speċifika tagħkom, imma llum tmur fil-kampanja jien immur kull nhar ta' ħadd fix-xitwa. Reserve to owner, titħolx proprjetà privata, ġifieri x'qed jiġri għajt, Ingram? Mela, di mhux problema li bdiet il-bira, ġifieri di problema li tul iż-żmien daw l-affarijiet minn qed jipprovu jostakol l-aċċess għall-kampanja bil-mod il-mod beda jiżdied sewwa. Però jien naħseb li ġara dal-aħħar, peress bil-COVID, peress li ma kienx hawn fejn tmur, in-nies bdiet toħroġ ħafna timxi fil-kampanja. Allura saret iktar. U saret toħloq ħafna konflitt ma' gruppi oħra li għandek fil-kampanja, ma' s-sidin, ma' l-kaċċaturi, eċetera, eċetera. Jiġifieri, għalhekk kien hemm dal-aħħar kien hemm miesu żieda qawwija f'gates, sinjali, eċetera, eċetera. Għax qabel in-nies kienu joħorġu jimxu u ħafna drabi ma kienx ikun hemm dal-konflitt, jiġifieri jgħaddu jibqgħu mexxin. Aħna nenfasizzaw fuq dal-kunċett, jiġifieri li inti transit, li inti tgħaddi mill-passaġġ sewa, ma titħol, u toħx titħol fl-liqita dawk u f'tarieħor, taddim sempliċement mill-passaġġ u tibqa' sejjer, id-gawdi l-kampanja ta' madwarek, sewa ma tellef il-ħadd. Jiġifieri, ana ma nafx għalfejn għandu jkun hawn dan il-konflitt. Però sfortunatament hawn ħafna, aħna wkoll ikollna ħafna rapporti dawn l-affarijiet u aħna nippruvaw niġilduhom, ġifieri, bkull ma se nistgħu. Speċjalment meta jkunu fuq ir-rotot tagħna daw, għax aħna għandna rotot tal-mixi tagħna bħala Ramblers, u meta speċjalment jiġu effettwati dawk, nippruvaw nikkonċentraw fuq l-attivitajiet fil-qosor tal-Ramblers ukoll. Ħammaru għal waqfa ta' riklami għaliex għandna waqfa doveruża għar-riklami. U meta l-ġulura nkomplu niddiskutu, diġà konna qed naraw ftit filmati aerial shots ta' Malta tal-kampanja li kif qed ngħidu. U di l-problema qed toħroġ iktar għaliex illum il-midja tmur għand il-midja u kellna diversi każi partikolari f'postijiet fejn grazzi wkoll għall-midja apparti l-NGOs hemm l-affarijiet jidhru li forsi tranġaw. Ħammaru għal waqfa ta' ftit riklami u niġi lura.
trid tirrilassa f'ambjent tranquill il-bot mil-ġenu l-istorbju tal-ħajja ta' kuljum, żur waħda mir-riservi naturali ta' BirdLife Malta u gawdi l-kampanja u l-habitati differenti tal-gżejjer Maltin. F'dawn is-siti uniċi tista' titkellem aktar dwar l-ekosistema, l-ispeċi lokali tal-flora u l-fawna u fuq kollox tqattaf titħin għall-bin-natura. Ir-riserva naturali tal-Għadira fil-Mellieħa toffri spazji miftuħa u medda ta' bursa l-mastru. Is-Simar bis-swit il-bajja tax-xemxija toffri zona bis-siġar tal-Bruk bil-qasab li joffri kien għal diversi għasafar. Ir-riserva tas-Salina fil-limit tal-Awra iżewwa l-istorja ma' l-ambjent naturali. Il-Foresta 2000 taħt it-Torri l-Aħmar toffri mixjiet mill-isbaħ f'bosk li jestendi kważi minn kosta sa kosta b'veduti pittoreski. Miftuħin fi ġrani tuħinijiet differenti matul il-ġimgħa kif ukoll nhar ta' sittu ħadd, id-dħul għar-riservi ta' BirdLife Malta huwa dejjem b'xejn. Nervo Helix, l-għażla naturali għas-saħħa kompluta ta' nervituri tiegħek. Ċempelissa lill-Binni TV Shop fuq 21-382-400. Visit the Malta National Aquarium to experience our unique fish displays and the reptiles and amphibians zone. Free entrance to the aquarium will be given to all children when dining at La Nave Bistro. BirdLife Malta ilha għal dawn l-aħħar 60 sena taħdem biex ittejjeb l-ambjent naturali ta' pajjiżna. Programmi edukativi. Immaniċjar ta' riservi naturali. Riabilitazzjoni ta' għasafar feruti. Xogħol ta' konservazzjoni. Issieħeb magħna llum u għandna inkomplu nħarsu in-natura. Seifert Systems is a pioneer of sustainable manufacturing in Malta. The first manufacturing company to be certified CO2 neutral, we are reducing our footprint both from operations and our product's life cycle. We have over 2,800 solar panels on our facility and added a further 330 this year. We are employing cutting-edge technology to gradually supply all our own electricity and water. Join Malta's sustainable manufacturer. Join Seifert Systems. Sotis, prodotti għażbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis, għall-trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis, il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. NeuroHelix, l-għażla naturali għas-saħħa kompleta tan-nervituri tiegħek. Ċempelissa lill-Binni TV Shop fuq 21-382-400. Fl-studio u qabel reklami konna qed nitkellmu ma' Ingrim dwar l-aċċessibilità tal-kampanja u intom tagħmlu attivitajiet. Spjegali fil-qosor x'tip ta' attivitajiet tagħmlu u x'inhuma huma diffikultajiet li tiltaqgħu magħhom imma? Aħna bħala għaqda sewwa għandna llum il-ġurnata għandna l fuq minn 300 membru. Jiġifieri aħna noħorġu nimxu fi gruppi kbar fil-kampanja sewwa. Issa nimxu ġew gruppi kbar anke bħala mod ta' protezzjoni, jiġifieri għax tiltaqa' kulta tiltaqa' ma' nies. Li jippruvaw jimpeduk u ma jkollhomx raġun, allura meta tkun grupp kbir ikollok iktar dak is-sens ta' protezzjoni. Tmur timxi waħdek forsi jintimidaw, ma tmur timxi ġew grupp iktar diffiċli. Sewa, u għandna organizzaw mixjiet tul Malta kollha ġifieri, u naraw ħafna postijiet, in-nies forsi ma jkunux jafu x ma jkunux imdorrin jesploraw, però aħna rotti ta' nesplorati. U ebda tara aspetti ta' Malta li ma jkollokx idea li jeżistu, ġifieri hawn ħafna iktar kampanja milli wieħed jaħseb. Ekku jien hekk ngħid dejjem. Ma nies ma jafux, allura forsi taw album jimxu waħedhom. Daw li qed isemmi Estrid, ġi l-aċċessibilità fil-kampanja u anke fil-postijiet pubbliċi, mhux suppost li imbidlet xi ħaġa din il-liġi tad-demanju pubbliku li kellna fil-2016 imbidel xi ħaġa?
Leh, man bidel xe, dak, ħdimna fuq u domna għaddejn xi 10 snin u qisu issa qed jiġbor it-trap ġo xi uffiċċju tal-gvern. Iva, iva. Għax dak kien veru maħsub tajjeb li ċertu postijiet li huma ta' valur jew storiku jew ambientali jinxtraw kummerċjalment, fol diri m'hemm xi inġustizzja għas-sitin, huma jinxtraw bil-rati kummerċjali ta' dak iż-żmien. Imma milli jeder mhumiex qegħdin jużaw bħal dejjem, aħna nafu aħna l-Maltin nafu niktbu l-liġijiet ma nimplementawhom u ninforsawhom brodu. U dak huwa l-biża tagħna anki inkwantu tal-iżvilupp fl-urban, speċjalment rigward il-kafejjiet u ir-restoranti. Minux kif tistgħu interessanti dwar il-kafeteriju. Iva, iva, aħna dal-aħħar fil-fatt irbaħna li kafe li kien qed jokkupa iżjed minn darbtej l-ispazju tiegħu legali, irna xilna nerġgħu inċeknuħ għal dak li suppost kien. Issa, ukoll qegħdin inwaqfu li jiftu iżjed kafejjiet fl-urban fi żoni residenzjali. Għax ovvjament dak inaqqas mit-gawdija ta' daw iż-żoni residenzjali meta għandek daw il-kafejjiet qegħdin jimbarraw il-bankini dik l-ewwel ħaġa. L-ostakli li joħolqu għal pusher għal persuna b'diżabilità. Meta jkollok pusher u laqas tista' tgħaddi mill-gżira sa taslima, mbagħad tgħid aħseb wara wheelchair. Din hija l-ikbar ħaġa oxxena li ma tistax timxi b'wheelchair. Mbagħad il-fatt ukoll ovvjament m'għandux jaqsamaw, imma l-istorbju. U l-istorbju iġib ukoll il-mart tiegħu. Għalhekk nerġgħu naqelbu għal mixi fil-kampanja għad-gawdija tal-ġonna, ġonna anki pubbliċi, għax hemmhekk issib skiet, hemmhekk moħħok jirrilassa u tkun tista' tikkonċentra aħjar, taħdem aħjar. Aħna naraw ħafna studji, għexieren ta' studji fej jieħdu pereżempju anki uffiċini fej għandhom naqra ħdura, anki barra mit-tieqa biżejjed li l-impjegati jista' jqumu iħarsu ftit barra mit-tieqa, imorru lura għall-computers u jkunu rinfreskati u jipproduċu iżjed. Imma ħaġa tal-iskantament, l-istudji li juru li fej hemm ġnien jew anki vista ta' ġnien minn sptar, l-istess pazjenti jirkupraw ferm aktar malaj, anki wara operazzjonijiet. Interessantissimo. Skur, għandikatur ċar tal-beneficju. U tfal li jkunu esposti regolarment għal mixjiet jew għal ġonna, speċjalment ġonna pubbliċi fej għandek nara spazju fej jistgħu jiġru hekk, jkunu iżjed reżiljenti għat-trauma. Għat-trauma anki fil-familji, separazzjonijiet, mwiet fil-familji, dini għaġa interessantissima. Id-deman ju publiku, ħansaqsik jekontu xinvoluti u koll meta ġiet drafted, ma qabel ħammru għal feature, għalli xanna feature kif tafu f'kull program kważi qed ikonna r-rokna kont tafli li fija nurukom iż-buħija tal-flora u l-fauna li għandna fil-gżira Maltin, illum jaqbel ħafna ma' suġġett se nitkellmu dwar speċi partikolari ta' flora, il-buttunira. Naraw. Kont taf li l-buttunira hija pjanta komuni li tikber kważi fl-ambjenti kollha f'Malta. Tikber anke maġmuq tat-toroq, f'art imqalba u f'raba mhux maħdum. Għalkemm hija pjanta selvaġġa, jeżistu varjetajiet ikkultivati fil-ġonna. Hi pjanta perenni għax iddum ħajja aktar minn sena. Tikber baxxa mal-art u twarrat mill-ħarifa sa nofs is-sajf, imma l-aktar minn Novembru sa Jannar. Il-fjuri jarmu riħat fuħ u fejn tikber bl-abbondanza tkun tista' xhom ir-riħa ħelwa tagħhom anke inti u miex qribhom. Il-fjuri jkunu rqaq u bojot, miġburin f'bukketti folti u tondi li mad-daqqatajn tistħajlhom buttuni. U appuntu mill-fjuri tagħha li din il-pjanta ħadet isimha li jfisser dik li tagħmel il-buttuni.
Interessanti jemmek fatti osra, konna qed nitkellmu ftit, qed nipruvaw nuru elementi li forsi dak li jkun ma jkunx jaf dwarhom. Daw tiltaqgħu ħafna magħhom intom fil-mixin. Bla dubju. Ma id-demanju pubbliku, din il-famuża li konna qed nitkellmu dwarha l-Public Domain Act. Kontu involuti fid-drafting tagħha, din l-opinjoni tagħkom dwarha. Di liġi li kienet tipprometti ħafna għax kellha tħares l-ambjent u kellha tiżgura l-aċċess sewwa l-kampanja. Però il-mod kif ġiet implementata kien wieħed difettuż. L-ewwel ħaġa ma ċaraċ fejn kif daw iż-żoni ħajkunu aċċessibbli. Ġifieri il-liġi kważi ma titkellimx dwar aċċess, tissejjaħ dominju pubbliku ma titkellimx dwar aċċess. Jew ftit li xejn jew b'mod ambigu. Sewa ġi ma tħares ma tagħtix dak il-ħares għal drittijiet ta' aċċess li hemm bżonn. Minnaħa ambjentali, sewa kienet iktar liġi tħarsin ambjentali kważi, jiġifieri sit li jsir dominju pubbliku, sewa ma setax jibdel is-sura tiegħu. Ġifi ma stax jitkisser u ġiżviluppat, eċetera, eċetera. Allura kella dak l-aspett promettenti għall-inqas, meta l-NGOs proponew ċertu siti sabiex daw isiru domanju pubbliku, da l-proċess weħel ġol miepa, ġifiri, u kien hemm attentat malizzjuż, ġifiri ċar, ġifiri, biex l-ebda sit ma jiġi skedat kważi bħala domanju pubbliku, għax da ma rridux jipproteġu l-kampanja, rridu jħallu daw l-artijiet jiġu żviluppati sewwa. Ġifiri, da eżerċizzju li beda promettenti u safa fix-xejn, għax bħal soltu sab min jimblokkaħ meta sakemm wasal fl-aħħar, ġifieri. Fil-fatt aħna proponejna 22 sit bej siti kulturali ta' wirds kulturali fodri monumenti mibnin u postijiet ta' interess nazzjonali fil-kampanja mhux roqa imma postijiet tal per eżempju il-bajja tal-Fekruna. Kollha kemm. Iva, li alla ħarsim bejna dik. Imma fuq l-ebda każ lif l-uniku wieħed kien id-dar tar-Reġina Gwardamangia. Hemmhekk pressjoni anke pressjoni politika. Allura dek ixtrawa u nisperaw li għadha petata jsir xi ħaġa. Ma qed semma l-mepa llum il-Planning Authority maqsuma mbagħad għandek l-era. Ma dawn mhux suppost awtoritajiet li jirregolaw da kollu mhux biss demanju pubbliku imma fejn l-iżvilupp li l-kampanja tagħna tibqa' ħielsa minn kull nuqqas taċċess. Ġifieri, x'qegħdin jagħmlu hemm daw? Sewa tajt, ġifieri daw supposta supposta awtoritajiet li jipproteġu jew li jirregolaw l-iżvilupp sewa, għax hemm interess pubbliku fl-iżvilupp, għax kulħadd jgħid jien għandi dritt niżviluppa fejn irrid. Da mhux veri, da affarijiet ma ssibhom fl-ebda pajjiż sewa. Il-gvern biex jagħmel l-interess pubbliku sewa, jipproteġi jagħmel regolamenti ta' fejn jista' jiġi żviluppat. U bliema mod jista' jiġi żviluppat, jiġifieri daw supposti din hemm forsa dawn ir-regoli sewwa. Imma dejjem meta jiena nħoss li meta jkun hemm l-NGOs involuti fil-proċess, forsi proċess ikun tikkaħjar għax ikun hemm min qed joġġezzjona, min qed isegwih il-każ, eċetera, eċetera, sa iktar ċans li jimxu mar-regoli l-affarijiet. Meta da jkun nieqes, ħafna drabi il-pressjoni politika hija oħorx il-permess, oħorx il-permess, oħorx il-permess. Dik hija realtà. Fil-każijiet ta' Għawdex, per eżempju, dak il-proġett Manju, ma nsemmi xamin, ma. Sannat, ta' ċenċ, mux jek. Kulħat jafta minnu, u da' ħireċ fuq il-fil-kampanja, eti waqqa l-ħitan ta' sejjer. Rib natura 2000 sajt, ħafna, għasafa li bejtu rib. Eżat. Vuol dire ikollok ismeħ tal-Planning Authority u tara li din hija farsa tat-teatru anki laqqas biss jindenjaw ruhom jagħtu id-dera li qegħdin jisimgħu u jiżnu l-affarijiet għax ejja ħammorru ħanħorġu dak il-permess. Fadlinna ftit minuti u xtaqt nibda nieħu l-konklużjonijiet tagħkom. Ġifieri it-triq il qudiem minn hawn naf li hija triqa tela, tajjeb, bħal mhuma ħafna mixjiet fil-kampanja, imma x'inhi triq il qudiem minn hawn? Aħna qed ninsistu sewwa anke mal-gvern għax di qed tinħass iktar u iktar. Aktar ma jiġi żviluppat l-ambjent urban, aktar ħikun hemm bżonn li l-ftit spazji miftuħa li għandna sewwa jitgawdew min-nies għax in-nies ħajfittxu dak il-mod kif jirrikrew ruhom sewwa. Jiġi di l-pressjoni qiegħda hemm bħal ħafna affarijiet oħra fil-pajjiż. Jiġi aħna nemmnu li
il-gvern fl-axar mill-axar ħajkun imġiel sewa jagħmel xi ħaġa biex jagħmel kampanja aktar aċċessibbli għax ir-riżorsi ta' Malta huma limitati u ma jistax ikun il-Maltin issu jkunu ħabsin ġo pajjiżhom stess. Sewa, jiġifieri aħna dejjem nippruvaw nimbutaw f'dik id-direzzjoni min-naħa tagħna. U aħna bħala grupp li jaqas fuq l-urban, aħna mmorru fuq il-World Health Authority organization li jgħidlek li kull familja għandha bżonn post aħdar 500 metru bot minn dara, vol diri, aħna nafsu fuq l-importanza tal-ġonna speċjalment wara l-Covid, fejn naraw li s-siġar jagħtu boost tal-immunità, importantissima l-immunità, u hemmhekk it-tfal jistgħu jsibu dik il-boost naturali mingħajr ħafna mediċini u affarijiet, vol diri, aħna għalhekk qegħdin niġġieldu għal postijiet bħal f'gura ta' Sliema, l-Gżira u Manuel Island li kienet tant importanti għall-aċċess fil-żoni ħodor. Grazzi Estrid, grazzi Ingram, nofsija kważi nofsija sħiħa taret, aħna qed niġu allura fit-tmiem edizzjoni oħra tal-programm naturalment. Nixtieq ningrazzja direzzjoni ta' Paul Galli għall-kru tekniku li kelli hawnhekk u anke fil-control room, l-ħwejjeġ tiegħi Vigo Menswear u għall-makeup tiegħi tal-mistiedna li kelli llum Peaches Sorrel u Janel Maridi makeup artist bil-prodotti Sotis. Jiena nagħmel appuntament magħkom għal bħalhom ġimgħa il-ħamis dejjem fl-istess ħin fuq Net Television fid-9 u nofsu 5 għal edizzjoni oħra tal-ġimgħa d-dieħla tal-programm naturalment. Il-lejli tajjeb. Naturalment, jixtieq jirringrazzja lil Peaches Sorrel Wellness Center bil-prodotti Sotis.